Għalkemm tħabbar uffiċjalment li l-imħallef Joseph Azzopardi se jkun qed jinħatar il-Prim Imħallef il-ġdid, l-għażla oriġinali ta' Kastilja kienet dik li din il-kariga tingħata lill-Avukat Ġenerali Peter Grech. Sorsi fil-Partit Laburista qalu lill-Gazzetta Il-Mument li fiċ-ċriki ta' Kastilja kienet fatta li Peter Grech se jinħatar il-Prim Imħallef il-ġdid bl-intenzjoni li l-Gvern jalaq l-Oppożizzjoni għax ikun neħjieħ minn Avukat Ġenerali mingħajr ma sfurzah jirriżenja. Dan minkejja li kien hemm min anqa l-argument li l-Gvern Peter Grech fil-kariga ta' Prim Imħallef kien se jitilfu mir-rwol tiegħu ta' Avukat Ġenerali fejn tul il-leġislatura li għaddiet u anke tul din il-leġislatura s'issa qdih mill-konxxa fejn tidħol interpretazzjoni tal-liġi. Mhux l-ewwel darba li pożizzjonijiet ta' Peter Grech ġew sfidati minn esperti tal-liġi b'esperjenza kbira bħad-dekan tal-liġi fl-Università ta' Malta Kevin Aquilina kif ukoll l-imħallef tal-Qorti Ewropea Giovanni Bonello. Iżda jidher qalet Il-Mument li ġara xi ħaġa li waslet lil Muscat biex ibiddel id-deċiżjoni u jagħżel lil Joseph Azzopardi. Is-sorsi ta' Il-Mument jgħidu li dan ġej mill-fatt li jgawdi l-fiduċja ta' ħafna mill-imħalfin, maġistrati kif ukoll avukati, filwaqt li l-avukat Peter Grech m'għandux il-kwalitajiet meħtieġa biex imexxi. Naturalment kieku Peter Grech tpoġġa Prim Imħallef kienet kwestjoni oħra min se jintgħażel fil-kariga ta' Avukat Ġenerali u kif se titpoġġa persuna oħra tal-fiduċja ta' Kastilja. Il-Mument tgħid li ffaċċjat din il-problema Muscat għażel li jżomm lil Peter Grech bħala Avukat Ġenerali u ma jċaqlaqx lil mijiet fost l-Avukati Laburisti li qed jippretendu l-post ta' Avukat Ġenerali.